Merħba tfal! Lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħabha. Ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba! Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U kika hawn ukoll? Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Tridu x-tilabu l-oba miħaj. Ara, jaħanurikom stampa u windkom tridu t-pruvaw taqtaw lima u l-annimal moħbi. Tlaqna! Lima annimal taħsbu li ju dan? Bil-fasċi, bojotu suwet, x-taħsbu? Ekku, iż-żebra! U kontu tafu li l-fasċi ta' kull żebra huma uniċi. Eżattament pal-marki ta' subajna. Uniċi u ta' ħadd fid-dinja huma l-istess. U dan l-annimal? Li ma taħsbu li ju? Ekku il-ġiraffa! Kontu tafu li l-ġiraffa hija l-itwal annimal fid-dinja? Tetu u sħabu qed jieħdu bella tema tziju Franz. U tziju Franz qed jirrakkontalhom l-avventuri tiegħu fil-ġungla. Tetu u sħabu tgħidx kemm qegħdin attenti jisimgħuh. Nunu għandu kurzita x'tip ta' annimal jgħixu fil-ġungla. Tziju Franz qed jgħidilhom li fil-ġungla jiltaqa' ma' kull tip ta' annimali, minn insetti żarżar sa annimali kbar ħafna bħal l-iljunfant. Tziju Franz qed jgħidilhom li fil-ħin liberu meta ma jkunx qed jaħdem, iħobb joqgħod ifittex u jiġbed ir-ritratti tal-annimali u tgħidx kemm għandu ritratti ta' annimali differenti. Ara din żebra u din gorilla. Dan ippopotamu u dan kukkudrill. U dan tip ta' farfet li ssib fil-ġungla. Tetu qed jistaġeb kif anke frifet issib fil-ġungla. U qed jgħidilhom li hu vera jixtieq iżur il-ġungla biex jara dawn l-annimali kollha. It-tziju Franz qed jgħidilhom li l-ġungla jaf tkun post perikolus jekk ma jkollokx biżżejjed għarfien dwar l-annimali, is-siġar u l-lejjaq kollha li jgħixu fiha. Tetu tant oġbuh dawn ir-ritratti tal-annimali li jixtieq jerġa' jarhom. Ejja narawhom flimkien. Żebra, gorilla, ippopotamu, kukkudrill u farfett. Tridux inkomplu nilabu. Ta' min din il-ġilda griża u mkemxa? Ta' min taħsbu? Bravi! Ta' l-iljunfant. L-iljunfant huwa l-akbar annimal li jgħix fuq l-art. Iżda, kontu tafu li għalkemm l-iljunfant huwa enormi, dan jibżaħ ħafna miż-żlazan? U jeżisti annimali oħor gris u jgħix fil-ġungla wkoll. Ara, ġilda tiegħu tider hekk. Min taħsbu li hu? L-ippopotamu! L-ippopotamu huwa t-tieni l-akbar annimal li jgħix fuq l-art. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gos flimkien. Nispera li nerġaw narawk, nispera tkun ferħan. Għax sama ħna nerġaw narawk, nixtiqu lef tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqawk Anna, imma llum ser ngħidu ċaw.